Is-sidin tal-annimali se jkollhom aktar serħan il-moħħ, kif lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar se jibda jopera servizz veterinarju ta' emerġenza matul il-lejl. Propju tkellmet dwar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Elisha Buġeja Sajd waqt il-programm Ricky Debates fuq l-Istazzjon Nazzjonali fejn kienet qed tiddibatti mad-Deputat Nazzjonalista Janice Abela Ketkuti. Hawn spjegat li l-ftuħ ta' din il-klinika se tagħti serħan il-moħħ lis-sidin tal-annimali fejn se jkun hemm servizz disponibbli f'każ ta' emerġenza. Dan ix-xahar aħna se nkunu qegħdin niftħu l-ewwel Emergency Vet Clinic Service fil-pajjiż, ġifieri issa dak li jkun jekk jiġilu xi ħaġa bil-lejl bejn 8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu se jmur u se jsib klinik miftuħ m'għandux għalfejn iċempel, ħajmur walk-in. Il-Gvern se jerfa' l-ispiża ta' triage bejn is-sidin tal-annimali li jinqalalhom każ ta' emerġenza matul il-lejl ikunu jistgħu jiksbu għajnuna immedjata mingħajr pis finanzjarju addizzjonali. Buġeja Sajd sostniet li fl-istess ħin dan is-servizz mhux biss se jissostitwixxi u lanqas idewwem il-ftuħ mill-ġdid tal-isptar tal-annimali. B'din tal-aħħar jweda li toħroġ mill-baġit tal din is-sena. L-operaturi diġà huma magħżula. Is-Segretarju Parlamentari żvelat ukoll li s-sena l-oħra l-Animal Welfare ġabret aktar minn 300 kelba filwaqt li tul l-aħħar 3 snin ġew salvati aktar minn 6600 annimal differenti. Dawn l-annimali jingħataw Animal Aftercare b'investiment ta' madwar 650,000 euro, speċjalment f'każijiet fejn l-annimali jkunu midruba. Wara jsiru wkoll xogħol estensiv ta' rehoming biex dawn l-annimali jsibu familja u ambjent sigur. Iżda min-naħa l-oħra, id-Deputat Nazzjonalista ħarġet tattakka lil ħaddiema tal-Animal Welfare fejn ipprovat tinsinwa li l-ħaddiema ta' din l-aġenzija ma jħobbux l-annimali. Abela Ketkuti sostniet li meta tkun Ministru fl-Animal Welfare se jaħdmu biss nies li jħobbu l-annimali. L-Animal Welfare jidħlu biss nies li għandhom għal-qalbhom l-annimali. Waqt il-programm, il-preżentatur innota kif mill-proposti mresqa mill-Kap Nazzjonalista Alex Borg fir-replika tal-budget ma kienx hemm waħda fuq l-annimali. Iżda d-Deputata Nazzjonalista bdiet tmeri sewwa magħruf bis-Segretarju Parlamentari korreġiet iż-żelqa li għamlet. Ma kienx ta' ċekkjaw. Nigarantilek li l-annimali laqqas issemmew fil-50 proposta. Meta morna niċċekkjaw dawn il-proposti mresqa mill-Partit Nazzjonalista, il-fatt jibqa' li m'hemmx proposta waħda dwar l-annimali. Bid-Deputat Nazzjonalista tinqabad qarraq bin-nies u taħbi żelq oħra tal-Partit Nazzjonalista.